Fid-disa laqgħa ta' gvern li jisma' l-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella saħaq li ħadd mhux se jkun qed jiġi diskriminat meta jiġi biex japplika biex jadotta l-iwlied. Huwa saħaq li kulħadd għandu dritt li japplika biex jadotta imma li l-għażla finali jekk il-persuna hijiex adatta biex tadotta u jekk hux fl-aħjar interess tat-tfal hija deċiżjoni finali li ssir mill-pajjiż tal-oriġini. Il-Ministru Vella stqar li l-Gvern qed jaħdem biex tonqos id-diskriminazzjoni u kellu diskussjonijiet ma' Russja dwar l-adozzjonijiet minħabba żwieġ ċivili. Kien hemm min wera tħassib minħabba li r-Russja jżommu pass lura minħabba dħul tal-Unjoni Ċivili f'Malta. Minkejja dan il-Ministru Vella kien minnu fih kellem lill-Ambaxxatur Russu u qallu li l-Gvern Malti ma jista' jżomm lil ħadd milli jadotta. Aħna ma nistgħu nżommu lil ħadd milli japplika biex jadotta. Tkun diskriminazzjoni u tista' tiġi missjun ta' diskriminazzjoni fuq bażi ta' orientament sesswali. Intant il-Ministru George Vella fakkar fil-wed elettorali ta' Gvern Laburista li jrid li jkun hemm rispett enormi bejn il-Knisja u l-Istat, iżda li jrid ikun hemm separazzjoni ċara tal-poteri tagħhom. Il-Ministru Vella qal li ton bejn iż-żewġ naħat kien wieħed pożittiv u d-diskussjonijiet kienu mingħajr xkiel dwar żwiġijiet fejn il-qorti ċivili m'għadix aktar sottomessa għal qorti ekklesjastika. Il-Ministru George Vella qal li l-Gvern irid jagħmel diplomazija soċjali u ekonomika sabiex tkun tista' tiftaħ it-toroq ta' investiment għan negozju, turiżmu u attività ekonomika li ssaħħaħ il-pajjiż. Huwa saħaq li Malta trid issaħħaħ u żżomm ir-relazzjonijiet ġa eżistenti u toħloq kuntatti ma' pajjiżi u swieq ġodda li jitfaċċaw maż-żmien. Dwar il-politika ekonomika internazzjonali il-Ministru Vella għalli hu jrid jara li l-ekonomija tal-pajjiż tibbenefika minn dawn ir-relazzjonijiet. Tantu hekk li huwa fisser kif Malta tifforma parti minn netwerk ta' konsli li jġibu l-investiment f'pajjiżna u jilaqgħu negozjanti flimkien. Rigward il-Libja l-Ministru Vella qal li l-Gvern Libjan qed jirreżisti l-problemi kollha li qed jiffaċċja u tkellem ukoll dwar l-immigrazzjoni irregolari u appella biex l-Unjoni Ewropea turi aktar preżenza fil-Libja. Il-Ministru Vella tkellem ukoll dwar iċ-ċogħiem u stqar li l-iskop tal-Gvern Malti huwa li jgħin li ċ-ċogħiem terġa' tkabbar ir-rispett internazzjonali u ħabbar li ser isir ċentru ta' eċċellenza għal stati żgħar biex jaraw fejn mixja l-ekonomija. Barra minn hekk ser jiġi varat fond finanzjarju li jista' jgħin lil pajjiżi kollha dan kollu possibilità ta' investiment, turiżmu u skambju akbar. Fuq kollox sostna kemm huma importanti relazzjonijiet ma' pajjiżi barranin kif wera l-ftehim ma' Ċina dwar l-Enemalta u anke l-istudju dwar il-pont bejn Malta u Għawdex.